Temp kiesaħ imsaħħab u bil-ħalbit iżolati tax-xita mistenni karatterizza l-aħħar sigħat tal-2025 u l-ewwel jum tas-sena l-ġdida. L-Uffiċċju Meteoroloġiku fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta ħabbar kif għallejlet l-ewwel tas-sena it-temp mistenni jkun pjuttost imsaħħab biċ-ċans ta' ħalbiet iżolati tax-xita matul il-jum. L-ogħla temperatura mhux mistennija taqbes is-16 grad Celsius u tinżel għal 12 grad Celsius mal-lejl. Fil-għodu rieħu mbassar li jibda moderat għal ftit qawwi mill-punent ma jistru, iżda mistenni jnaqqas sa fil-għaxija biex isir ħafif mit-tramuntana. Temp simili mistenni jilqa' l-2026 kif għall-ewwel ta' Jannar, it-temp mistenni jkun ukoll pjuttost imsaħħab u bil-possibilità ta' ħalbiet iżolati tax-xita. L-ewwel jum tas-sena mistenni jkun ukoll pjuttost kiesaħ kif firxa ta' temp kiesaħ minn fuq is-Siberja mistennija tiddomina fuq l-Italja u ċ-ċentru tal-Mediterran. Fil-fatt il-ħamis l-ogħla temperatura mhux mistennija taqbes il-15 grad Celsius matul il-jum u sa fil-għaxija u mbassar li tinżel għal 10 gradi Celsius. Għal dawk li fil-jiem ta' wara mhux se jkunu xogħol biex igawdu l-aħħar jiem tal-festi mal-familja u l-ħbieb, it-temp mistenni jkun iżjed ħanin. Fil-fatt bejn il-ġimgħa 2 u l-ħadd 4 ta' Jannar, l-Uffiċċju Meteoroloġiku qed ibassar temp ftit jew wisq imsaħħab u b'temperaturi ogħla mill-medja, bit-temperatura tiżdied b'3 gradi Celsius. L-aktar lejliet l-ewwel tas-sena kiesaħ jibqa' dak ta' 11-il sena ilu, meta bejn il-lejl tal-31 ta' Diċembru 2014 u l-ewwel ta' Jannar 2015 it-temperatura kienet niżlet għal 2.1 gradi Celsius. L-ewwel jum tal-2024 kien l-iktar wieħed sħun fl-aħħar 10 snin, hekk kif dakinhar it-temperatura telat għal 15.5 gradi Celsius.